Qari ta' kliem, Set 6.2b. Fis-Set 6.2 niltaqgħu ma' kliem li fihom żewġ sillabi. L-ewwel sillaba jkollha żewġ ittri filwaqt li t-tieni sillaba jkollha 3 ittri. Issa jien se ngħidkom billi naqra s-sillabi u intom taqraw il-kelma. Se, raq, a, żel, ka, żin, ri, fess, bi, set, va, pur, ħa, dem, ni, xef, ze, laq, ħa, ruf. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħedkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Il-kelb ħataf biċċa laħam kbira u ħarab. Daħal ġo ħanut tal-ħaxix u ra basal, għeneb u għaqoċċ. Marna l-baħar u kilna biċċa ħobż bit-tadam u t-ton taż-żejt. Fejn marru s-subien? Daħlu ġo palazz antik. L-arus liebes ġlekk abjad b'warda ħamra fuq il-pavru.
Kevin, il-kuġin, daħal il-każin tal-banda, xorob ħafna birra u siker. Grazzi ħafna.